Fl-ewwel seba' xhur ta' din is-sena, l-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-Xogħol qabżet in-numru ta' Spezzjonijiet li wettqet tul is-sena l-oħra kollha. Dan spjegaħ il-Kap eżekuttiv tal-Awtorità Dr. Mar Gauci li sostna kif ta' kull sena l-OHSA qed tiżwoq il-miri mill-ħuqa fis-snin preċedenti. Kif għedna matul ix-xahar li għadda wattaqna viċin is-700 ispezzjoni. Mill-bidu tas-sena sal-lum il-ħaqna madwar ftit inqas minn 4,000 ispezzjoni li huwa numru diġà iktar mit-total ta' ispezzjonijiet li wettqet l-OHSA is-sena li għaddiet. Gauci kompla jispjega li mill-ispezzjonijiet li saru fl-Ulju instabu 119 il-kontravenzjoni f'siti li ma kinux qed jimxu mal-standards stabiliti mal-liġi. Madankollu Grek sostna li s-sitwazzjoni f'pajjiżna hija l-aħjar fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, dikjerazzjoni li hija konfermata wkoll mill-Eurostat. Malta kienet ikklassifikata fost l-aħjar stati membri f'dak li għandu x'aqsam marrata ta' fatalitajiet fuq il-post tax-xogħol. Fil-fatt is-sena li għaddiet, Malta ġiet ikklassifikata fl-ewwel post li kienet il-pajjiż fost l-Unjoni Ewropea kollha bl-inqas rata ta' mwiet fuq il-post tax-xogħol. Huwa kompla jaċċenna dwar il-progress li sar tul dawn l-aħħar snin. U meta wieħed jikkunsidra ir-rati ta' imwiet fil-postijiet tax-xogħol madwar l-Ewropa kollha malar jinduna kemm x'progress qed isir hawn Malta. Dak li għandu x'aqsam maħarsin tas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Hawnhekk Gauci jappella lill-pubbliku biex jekk jara xi prattiċi tax-xogħol perikolużi jikkuntattja lill-Awtorità s-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qabel ma jitfa' r-ritratti fuq il-medja soċjali.